Il-qorti laqet it-talba tal-Prim Ministru l-Avukat Ġenerali biex toħroġ mandat ta' inibizzjoni fil-konfront ta' Marga Farena u Martu Ġożjell. B'din id-deċiżjoni Marga Farena u Martu twaqfu milli jitrasferixxu kwalunkwe proprjetà jew assi li akkwistaw bil-ftehim marbut mal-proprjetà fi Triq Żekka. Issa din id-deċiżjoni għandha tibqa' fis-seħħ sakemm tinqata' l-kawża li nfetħet mill-Prim Ministru bilan li l-Gvern jirkupra l-proprjetà u l-flus li għaddew bħala parti minn dan il-ftehim. Il-kawża li nfetħet fid-dawl li l-Gvern qed jargumenta li hemm varjazzjoni ta' aktar minn 30% fuq il-valur tal-proprjetà. Meta kien ippubblikat ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar dan il-ftehim, il-Prim Ministru kien iddikjara minnu fih li se jkun qed jiftaħ din il-kawża, kawża li l-possibilità tagħha semmit ukoll fir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Fil-fatt, eventwalment il-Prim Ministru ma kienx ħalla wisħin jgħaddi qabel ma għamel il-kawża, bl-ewwel deċiżjoni marbuta magħha waslet it-tlieta filgħodu. Fi-deċiżjoni tagħha l-qorti nnotat kif il-liġi tajt li mandat ta' inibizzjoni jista' jintlaqa jekk is-somma involuta tkun taqbeż il-11,600 euro. F'dan il-każ, l-ammont mitlub mill-Prim Ministru l-Avukat Ġenerali jaqbeż il-1,000,000 euro u għalhekk it-talba setet tintlaqa. Is-sentenza nnotat ukoll kif ma kinitx tagħmel sens l-eċċezzjoni ta' Gaffarena li l-kawża Joseph Muscat għamilha bħala Prim Ministru u mhux deputat. Fi-sentenza ntqal li l-qorti tqis li l-imsemmija eċċezzjoni ma tinftihemx. Ir-rikorrent Dr. Joseph Muscat bħala Prim Ministru huwa wkoll ta' bilfors skont il-Kostituzzjoni membru tal-Kamra tad-Deputati u talba tiegħu għal ħruġ tal-mandat jagħmilha espressament f'dik il-kwalità ta' deputat parlamentari. Intant, fi żmien xahar fil-primawla tal-Qorti Ċivili se tibda tinstema' l-kawża nnifisha li qed titlob il-qorti tħassar it-trasferimenti kollha li saru b'rabta ma' żewġ kuntratti ta' tpartit startijiet u assi li kienu proprjetà tal-Gvern u biex il-qorti torna li jintrat kollox lura lill-Gvern.